Illum ġejna l-Junior College ġewwa l-Emsida, se nitkellmu ftit mal-istudenti tal-Junior College u ser naraw jekk jafux erba' kelmiet bil-Malti li m'għadhomx jintużaw. Żejbadu, kuċċu, krateb u fertel. Eħa naraw. Żejbadu, kuċċu, krateb u fertel. Ma nafx jfisru? Le. Prova waħda minnhom, żejbadu. Ma nafx ta. Żejbadu. M'għadhomx jintużaw. Żejbadu tfisser mhux xorta, ġifieri minn flok mhux xorta nistgħu ngħidu żejbadu. Tibda tuża'? X'uża? Żebadu. Żejbadu. Żejbadu. Żejbajdu. Żejbadu. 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 M'għandix idea, skużaj. Żejbadu. Żejbadu. Nafx tfisser żejbadu. Le. Żejbadu. Le, m'għandix idea. Dai, sa. Nda x'aqsam maż-żeba? Xi ħaġa għandha x'taqsam maż-żbib jew xi ħaġa. Xi tip ta' ikel? Ma nafx tliem antik ma tantx qed nisma' bihom ifhem. Forsi tmur lejlin waħed l-inħawi ta' Malta għadhom jisma'u jużawhom dak li hemmhekk kapaċi li għadhom jużawhom. Ma nafx eżatt. Forsi xi ħaġa taż-żeba? Ma nafx. Żejbadu? Tfisser żejbadu. M'għandix li x'kien idea. Mhux xorta. Mhux xorta. Le, żejbadu hija meta aħna ngħidu mhux xorta, qabel kienu jgħidu żejbadu. Qasidija ma kelli. Kuċċu, krata, fertel. Kuċċu? Mansija. Kuċċu, forsi kwietek. Tifel żgħir li jkun ħelu forsi kuċċu, ma nafx. X'għax ta' tfal jista' jkun. Ħaġa żgħira. Kuċċu, x'in kuċċu? Dix idea ta' kuċċu. X'għaġa żgħira? Forsi. Kelma u pal gustos, forsi ġejja minn kelma kuċlu. Kratap, sorry, ma nafx. Naf pupa. ċaġa ħelwa, u ma nafx. Kuċċarda? Ne. Kuċċu. Kuċċu forsi, jisum ma tajdu kamint ħelu, kamint kuċċu. Ma taħna najdu kamint kuċlu? Forsi għale. Kuċċu u hija tajra. Tajra? Tispeċifika li ma tajra hi. Ma nafx li hija. Forsi hija tal-art. Hija kokka. Kokka? Ok. Ketċi? Ma nafx vera, ma nafx ta. Kuċu hija kokka. Kratap u fertel. M'għandix idea ma. L-ebda idea. Kratap. Le, ma nafx. U fertel. M'għandix idea laqqas. Kuċu hija kokka. Ok. Kratap. Xi ħaġa. Utli li tagħmel xi ħaġa biha li tsewwi jew le. Iżda xi ħaġa tad-dar kratap. Kratap? Ma nafx aqas. Innaf. Kollha klim tqal da, da antik jiġri ma tinsew. Kratap. Xi ħaġa artap? Kratap. Le, ma nafx. Kratap? Kratap hija xi ħaġa li nilbsu, għadna kienu jilbsu qabel, għadna nilbsu issa. X'iġlek? Kratap u fertel, ma nafhomx laqqas l-ibda waħda. Kratap. Xi ħaġa li nilbsu. Żarbu. Piċi. Kalku. Ma nafx. Nitarnużaw nilbsu għad-dar. Papoċ. Kratap. Ma nafx, vera ma nafx. Kratab huma papoċċi. Aħna ngħidu papoċċi u fl-antik ngħidu kratab. Fertel. Issa xi taqxina li. Fertel, fardal. Forsi xi patri. Fertel. Xi għodda fertel? U fertel. Xi ħaġa naf, xi ħaġa ġejja minn mill-pjanti jew hekk fertili ma nafx. Xi għodda? M'għandix idea. Hija aġġettiva aktar milli xi ħaġa. Xi ħaġa maġla. Ma nafx tafu. M'dikx idea. Fitel.
Fitel, mux. Fertel hija, meta xi ħadd jagħmel ħafna mossi bidejh. Ġveri min joqgħod jargumenta, jagħmel ħafna mossi, dak ngħidulhom fertel. Aħseb mhux ħanġib ħadd tajba. Fertel. Tipo forsi meta tkun isek fartas. Fertel huwa xi ħadd li meta jitkellem jew jiddiskuti jekk kif qed nagħmel juża ħafna idejh. Fertel, fertel naħseb kont nafa. Jew jara jew ħobż jew fenek jew xejn. M'hemmx ħobż u m'hemmx fenek. Tibda tuża żej bagħdu minflok mhux xorta? Ma nimmaġinax. Jista' jkun, naħseb tkun aw fil-komponimenti tal-Malti tkun oriġinali li tużaha, naħseb għaddejja tajba. Minflok mhux xorta tibda tuża żej bagħdu? Le, żgur lil. Żgur żgur. Ma naħsibx li ddurli, to be honest. Kikun ngħid ħaġa mhux xorta ma naħsibx li se ddurli. Ma naħsibx li qasbiż niftakar għasallejla ġifieri. Tibda tuża l-kelma żej bagħdu minflok mhux xorta? Le. Ix issek drajta? Tibda tuża żej bagħdu? Forsi ma' sħabi hekk sa. No, le. Għalfejn. Għax tinstema tad-daħ. Kelma li m'għadniex m'għadniex nużawha laqas tipo. Ja, żej bagħdu. Le. Rrid niftakara. Żej bagħdu. Flok, mhux xorta, tibda tuża żej bagħdu. Efem, naqad diffiċli, għax kapaċi jew jitqu bija ġifieri xi ħaġa jekk jiġex. Peress li kliema tantxodhom jintużaw xebgħu mistoqsijiet għalfejn jintuża dik il-kelma. Allura peress li nqataw orajt għadhom jintużaw ma ftit żgħira ħafna drabin iżjed inqataw. Allura tipo ma tantx jintużaw huma. Naqad diffiċli allura. Tibda tuża l-kelma żej bagħdu minn flok mhux xorta? Tgħid żej bagħdu? Ma ħsibx għax. Għanċis maħħaw ma' n-nizzik. Fertel, issa miflok mux xorta, tibda tajda zej badu? Ma' nafxkem, għax issak mux xorta tkun drajta ma' zej badu, forsi titħodu ma' zmin. Skont n-nis l-oħrajn li jek ma' jidu xie vaja u lew. Tibda tuża il-frazi zej badu miflok mux xorta? Eħe, għan nitmu maredza zej badu. Eħe, zej badu, zej badu, zej badu. Get you one way or another. Insomma, saqsejna ħafna nies dwar dawn il-kelmiet li m'għadhomx jintużaw, imma sfortunatament kważi ħadd ma kien jafx jifissru. Nispera li llum għamilna differenza u forsi daħħalna l-kliem antiki li m'għadhomx jintużaw lil dawn iż-żgħażagħ forsi jibdew jgħidu żej bagħdu minflok mhux xorta. Mhux xorta!